Il-Prim-Ministru Joseph Muscat għalli l-Gvern ħares lej il-budget bħala pjan strateġiku u mhux pjan ta' sena waħda biss. Dr. Muscat għal dan waqt laqa li kellu mal-Kamra tal-Kummerċ fl-uffiċċju tiegħu f'Kastilja u li matula ġi preżentat kopja tal-proposti tal-Kamra tal-Kummerċ. Matul il-laqa l-Prim-Ministru fakkar kif fl-ewwel 9 xhur tas-sena diġà twettqu aktar minn 3/4 mill-miżuri tal-budget għal din is-sena. Dr. Muscat saħaq li fil-budget li ġej il-Gvern irid jassigura sostenibilità ta' tkabbir tal-ekonomija u tenna li għalkemm il-livell huwa wieħed ta' bejn 6 u 7% se tkompli ssir ħidma biex ir-ritmu ekonomiku jinżamm u dawn il-livelli jiġu meqjusa bħala n-norma l-ġdida. Dr. Muscat kellem ukoll dwar il-kompettività ta' pajjiżna u spjega li minkejja li kien hemm żieda fil-pagi il-kompettività ta' pajjiżna xorta waħda baqgħet b'saħħitha. Dwar il-pagi l-Prim-Ministru tenna li minkejja li kienet irreġistrata żieda, il-ħidma f'dan ir-rigward qatt ma tkun biżejjed u tenna li huwa ma jridx ekonomija bbażata fuq pagi baxxi. Dr. Muscat tenna l-impenn tal-Gvern li jkompli jsostni n-negozji u sostna li sejjin il-kompettività billi ma jkunx hemm żieda ta' aktar biżijiet fuq in-negozji. Min-naħa tiegħu il-President tal-Kamra tal-Kummerċ il-Perit David Xwieb tenna li ħadd ma jista' jiddubi tas-suċċess ekonomiku ta' pajjiżna, iżda fl-istess waqt tenna wkoll li dan is-suċċess mhux xi ħaġa li għandha tittieħed b'mod ovvju. Fost l-affarijiet li jinsabu l-prioritajiet għall-Kamra tal-Kummerċ għall-budget li jmiss, hemm li jinċentivaw aktar tkabbir ekonomiku u li tiġi mtejba l-kwalità tal-ħajja. Il-Perit Xwieb wera wkoll tħassib dwar iż-żidiet fl-infieq fuq min iħaddem bħall-lifa addizzjonali u piżijiet oħra li jaqgħu fuq min iħaddem. Il-Kamra tal-Kummerċ ippreżentat ukoll numru ta' proposti sabiex jittejbu numru ta' oqsma pa' trasport, ir-riforma tal-liġi tal-kera u aktar ħidma fejn jitlu servizzi finanzjari. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.